Filwaqt li l-Gvern m'għandu ebda pjan ambjentali, il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni qed jipproponi strateġija u viżjoni bi proposti ġodda għall-ambjent. Ta' sostnieħ id-Deputat Nazzjonalista David Take meta kienet jitkellem fid-dibattitu parlamentari dwar il-Ministeru għall-Ambjent fejn qal illi l-Gvern Laburista issa qed iqaċċad is-siġar u jnaqqar l-ispazji miftuħa. Take saħaq illi huwa ovvju li l-Gvern induna illi qarra l-ambjent. David Take sostna li fil-budget joħroġ ċar illi l-Gvern mhux preparat biex jilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea l-2030 u tkellem dwar it-tibdil tal-klima u qal li l-Gvern qed jabbil il-poplu bir-responsabilità kollha. Meta tkellem dwar l-immaniġjar tal-iskart Take qal li l-Gvern qed iwieħed biss proġetti li ilhom illi tħabbru fosthom il-Park Nazzjonali f'Taqali u r-riċiklaġġ ta' 70% tal-fliexken li kellu jintlaq sal-2017. Dan filwaqt li d-Deputat Nazzjonalista Kevin Kutajjar qal illi minkejja d-diskors kollu tal-Gvern dwar il-protezzjoni tal-ambjent fl-aħħar 7 snin f'għawdex biss ingħataw 700 permess għal bini f'Owdizet. Wasaħaq illi l-Gvern telaq kull forma ta' kontroll fejn jidħol il-bini, per-konsegwenza illi qed jinbena kull forma ta' bini. Deputat Nazzjonalista insista illi għall-Gvern il-kostruzzjoni hija l-uniku ankra ta' salvataġġ biex l-ekonomija tibqa' għaddejja. Minħati għaw il-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina appella biex isiru diskussjonijiet neċessarji sabiex il-periti jingħataw l-opportunità li kollhom l-ispazju sabiex jesperimentaw u jtejbu l-kwalità tal-estetika tal-faċċati tal-bini illi qed jinbena fil-pajjiż biex ma jibqgħux jinbnew binjiet illi qed ikerħu dan il-pajjiż. Huwa qal illi l-kostruzzjoni hija pilastru tal-ekonomija u tħaddem eluf ta' impjegati u għalhekk jeħtieġ bilanċ bejn il-kostruzzjoni u l-ambjent. Dan irid isir baqal u biħsieb flimkien ma' rieda tajba. Wa kompla li wasal iż-żmien li l-ambjent urban u dak naturali jersqu lejn xulxin b'investiment qawwi mill-Gvern fl-ispazji miftuħa. Dan jista' jsir permezz tal-Kunsilli Lokali.